Illum, 22 ta' Mejju 1651, l-eminentissimu u reverendissimu Sinjur Grammastru u l-Venerabbli Kunċill semaw il-kontenut tal-ittri mibgħuta lill-eminenza tiegħu dwar ċertu Obri li jinsab miżmum bħala priġunier fiċ-ċittadella ta' Turin u jaħtru kummissjoni magħmula mill-Venerabbli Gran Kanċellier Aldret u l-Venerabbli Prijur ta' Barletta Piccolomini biex jaraw jekk humiex ta' parir li dan Obri jinġib Malta u wara jagħmlu minn kollox fuq il-każ fir-relazzjoni tagħhom lill-Venerabbli Kunsill. Dan il-manuskritt li jinsab fil-Librerija Nazzjonali tal-Belt isemmi l-personaġġ imsejjaħ Obri. Il-każ ta' Obri kien każ stramp li wassal għal ħafna mistoqsijiet li xi wħud qatt ma ġew imwieġba. Kif bdiet din il-ġrajja? Li ġara kien li persuna misterjuża waslet f'Malta taħt l-isem ta' Jean-Baptiste Obri u ħolqot sensazzjoni u kurzità mal-ordni, bniedem li ħoloq aktar tħassib milli kurzità mal-kavallieri minħabba l-interess mhux tas-soltu li wera fis-swar tal-gżira tagħna. Dan Obri ġie nnotat josserva b'ċertu reqqa s-swar u l-fortifikazzjonijiet u jħu fl-emmulaw propju fejn kien hemm daw il-fortifikazzjonijiet u dejjem ipinġi il-forma tas-swar. Ara fra fiskal, jirrajtu kemm il-darba bajnejja stess ipinġi u jiddisinja l-iswar. Darhom kollha. Mill-belt sal-Birgu, mill-Birgu sal-Belt, kif ukoll tal-Imdina. Dan li sejjaħ lilu nnifsu Jean-Baptiste Obri, żgur li huwa spjun fis-servizz ta' xi ħadd li hu kontra tagħna. Int għall-Imperu Ottoman qed tgħidu x'hekk. Ekku. Qed nordnalek issa biex jiġi arrestat u miġjub quddiem immedjatament. Il-kmand tiegħek ser jiġi mwettaq minnu fih. Aw xejn, mhux hawn. Dan Osfor. U f'dawn il-jiem ħareġ kemm il-vaxxell mill-portijiet. Jiddispjaċini. Milli jidher dan Obri kellu min jgħinu. Żgur li sema li qed ikun infittex u telaq minn Malta. Żomm għajnejk miftuħin il-ħin kollu. Dan hu spjun żgur u spjun kontra l-ordni huwa spjun kontra l-Kristjanità. Ftakar li l-inna tista' taf dan għal dejjem. Inti dejjem ħabib tibqa' u aħna l-bib tagħna nafu nħallsuhom. Serraħ rasek. Jgħaddu sentejn u ġrat xi ħaġa li ħadd ma kienet jistennija. Aqra. Ħaffef aqra. Eċċellenza, il-kliem miktub biex nifhmu aħna biss. Irid naqleb daw l-ittri u n-numri u ndawwarhom biex nifhmuhom aħna. Naf, imma aqra. Kważi les, ta' għandi di les ta' sissa. Din l-ittra mibgħuta minn Turin tajtek. Jien, fra Kastanej, qed nikteb minn Turin fejn ninsab mal-ħabib tiegħi fra Mirebo, rajna lill-Obri hawn Turin, fejn qed nistennew l-ordni tas-sinjorija tiegħek dwar x'għandu jsir. Mela, iba tgħidlu li ħankellem lill-Grammastru Laskaris biex jibgħat petizzjoni lir-Re ta' Franza li għandu r-rappreżentanti OM f'Turin. Biex Obri jiġi arrestat u miżmum ġo ħabs fis-sikur u wara jintbagħat Malta. Mela nibdew. U hekk ġara. Obri ġie arrestat u ġie mitfuħ ġo ħabs f'Turin. X'inhu l-parir u l-kmand tiegħek, Eminenza? Fra fiskal, ordna lill-kmandant Spinola li bħalissa jinsab Ġenova biex iġib immedjatament Malta lil dan Obri. Wara irranġa biex dan l-ispjun jgħaddi ġuri. Ma għadu mhux ippruvat li hu spjun. Inti taf kif naf jien li din il-verità. U inti toħroġ din il-verità b'kull mezz. Dan Obri ikun akkużat batti sigriti kontra l-Kristjaneżmu. It-twemmin dejjimi taċ-ċiviltà tagħna. Ix-xewqa tiegħek hija l-kmand tiegħi, Eminenza. U se nieħu passi minnu fih. Fl-4 ta' Novembru tal-1652, dan Obri, preteżo spija, ġie trasferit minn Turin għal Malta u hekk ġie maqful fil-forti ta' Sant'Angelo. Il-Kunsill ħatar kummissjoni għolja li kienet tikkonsisti f'3 kavallieri, wieħed fosthom imħallef mill-Kastellanija, prosekutur imsejjaħ il-fiskal u 3 kummissarji. Xogħolhom kien li jresqu quddiem l-istess qorti provi biżżejjed kontra Obri, jinterrogawh u wara jiġi eżaminat b'reqqa. U dan kollu b'segretezza kbira. L-interrogazzjoni saret mill-kummissarji u mill-fiskali tal-Kastellanija.
Waqt l-interrogazzjoni Aubry ġie mistoqsi ħafna domandi u dejjem baqa' jgħid illi mhuwiex ħati. Baqa' ma ħareġ l-ebda riżultat jekk fuq kollox Aubry hux ħati jew le. Waqt dan il-proċess Aubry inżamm maqful fil-ħabs tal-Forti ta' Sant'Angelo. Dan Aubry għadna sissa ma nafux minnu fil-verità. Dana jfisser li se jkollna nużaw l-aħħar mezz li għandna biex inġaluh jitkellem u jgħid il-verità. Interrogajnieh, għamilnilu kemm il-mistoqsija fl-aħna. Immu baqa dejjem jgħid l-istess ħaġa, li hu innoċenti. Jiena jkolli ngħid li aħna m'għamilniex biżżejjed. Mela allura f'dak il-każ l-aħjar li noħdu ħant il-bojja. Inħalluh f'idejh u żgur ikollu jħolli l-sienu. Il-torturi dejjem jaħdmu. Tassew, ma trid tammetti wkoll li ġieli kien hemm min kien ittorturat u kellu jammetti dak li rrid jisma' l-interrogatur u mhux il-verità. Dak hu r-riskju tat-tortura. Imma ftakru li rrid ikun hemm xi ħadd minna biex interrogar. Kollox sew, ħallu f'idejja. Hemm biżżejjed għalik u għall-bojju tat-tortura. U toħsieb Aubry. Issa Aubry, x'en nibdew? Inti titkanta. Tkanta bluġeli se tħoss. U se jkun hemm xi ftit ta' demm, imma xejn ta' barra minnha. Inti tassew li jismek Jean-Baptiste Aubry! Veriwle! Kanta! ħażin Jean-Baptiste Aubry! Ħadd aktar jien ma nafx. Jien Kristjana! Disinja Kristjana! Walla tas-sema! Waqqaf dan kollu! Walla għalina! Għafrilu bas dan kollu għal xejn! Tajja, biżejjed daqshekk. Issa Aubry, se jkollna nagħmlulek dbenġilitta veru. Jiddispjaċina, ma nistgħux nagħmlu mod ieħor. Għamlu li hemm bżonn. U s-sema magħkom u miegħi. Din id-deċiżjoni tal-Kastellanija ma nistgħu nagħmlu xejn. U ma hemm l-ebda evidenza li tista' twassal għal ħaq fuq dan Aubry. Jiġifieri t-torturi tal-bojja ma wasluħx biex jgħid il-verità. Ma tkellem xejn, ma ħadmux. Baqa' jsostni sal-aħħar li huwa innoċenti. Li hu diżinjatur li ma għamel xejn kontra l-ordni. Sakemm fl-aħħar intilef minn sensieħ. Biss għandi ċerti dubi. Kien għalhekk li tlabtek tiġi hawn waħdek biex inkun nista' nitkellem miegħek biss waħdek. Issa jekk il-Kastellanija ma sabet l-ebda prova kontra dan Aubry, ma allura ma nistgħu nagħmlu xejn. Imma rridek iżżomm lassa fuq il-bojja u fuq il-kummissarju li għamel l-interrogazzjoni. Iva, irridhom ikunu massa. Jiena min-naħa tiegħi nista' nkellem il-kunsill sew. U nirrakkomanda li dan Aubry. U hekk insibu f'manuskritt ieħor fil-Librerija Nazzjonali tal-Belt li jgħid li Giovanni Battista Aubry, miżmum bħala preteżo spija, wara li ħadu vot jaderixxu mal-parir moti lilhom, jiġifieri li dan Aubry għandu jkun meħlus u mibgħut lem bil-kundizzjoni li jitlaq mal-ewwel baxxell mill-Kastell Sant'Irmu fejn huwa jinsab u jkun eżiljat għal dejjem id-dominju ta' dawn il-gżejjer ta' Malta u Għawdex
bil-pjena tal-mewt jekk jerġa' jkollu l-ardir li jiġi lura, sakemm jimbarka għandu jinżamm maqful fl-istess kastell. Ma nistax nafdal il dan ix-xaħat li jista' jkun taħt il-kmand tal-edewa tagħna l-Ottomani. Hemm bżonn li nġeluh jitlaq, imma bil-kundizzjoni li ma jista' jersaq qatt iktar lejn is-saltna tagħna. Il-Kunsill ordna li Obri jiġi meħlus u estradit minn Malta u li qatt ma jista' jerġa' jersaq lejn Malta. U jekk qatt jerġa' jinqabad f'Malta wara li jkun estradit, jingħata sentenza tal-mewt mal-ewwel. U hekk waqt li x-Xini salpa lura minn Malta għal Turin u kellu jibqa' maqful f'Santirmu. Kieku Obri nstab ħati kien jingħata l-mewt, iżda hu kellu jeħles u jitlaq barra minn Malta. Iżda xorta waħda jibqa' l-fatt fuq kollox dan Obri kien ħati? Kien spjun? Jew le?